Iżna għandhom jiddaħħlu pieni eħrex għal pedestrians li jaqsmu bla doċċ. Dan l-appell sar waqt sentenza li ngħatat fil-qorti mill-Maġistrat Donatella Frendo Dimek. Il-Maġistrat qalet li kull ma jmur qed naraw nuqqas kbir ta' responsabilità mis-sewwieqa. Madankollu qed naraw traskuraġni wkoll min-naħa tal-pedestrians u għalhekk hemm bżonn pieni jibsin għat-tnejn illi huma. Il-Koordinatur tal-Kunsill Sigurtà fit-Toroq Pier Vella laqa dan l-appell. Medin nitkellmu fuq it-triq, mhux sempliċement is-sewwieq, imma il-pedestrian għandu wkoll responsabbiltajiet tiegħu. Meta inti tara biss diversi nies ġewwa Malta li għandek minn fejn jaqsmu u jaqsmulek minn postijiet oħra. Irridu naraw li t-triq tiġi biex ngħidlek imqasma minn kulħadd. Kulħadd għandu d-mirijiet tiegħu, mhux kwestjoni għax is-sewwieq għaddej b'ċerta veloċità. Imma jekk jien ħanaqsam it-triq, l-ewwel santu ħaġa rrid nara li jiena f'pożizzjoni sikura u l-karozzi li hemm li ġejjin lejja biex jiena nkun nistaqsam irridu jkunu weqfin. Huwa saħaq li l-edukazzjoni għandha rwol importanti f'din il-kwistjoni u żied li t-teknoloġija ta' sorveljanza għandha tkun parti integrali. Staqsejna wkoll lin-nies fit-toroq x'jaħsbu dwar l-appell li sar mill-Maġistrat biex jiddaħħlu dawn il-pieni. Naħseb li mhux ħażin hekk inti ma tgħodx attent kif għandek taqsam. Bit-traskuraġni bosti tagħmilha darba żbaljajt mort ma tibqa' tagħmilha naqbel. Naqbel iva. Ma m'għandux ikun hekk għax imbagħad jibda jessewweq ukoll. Jista' jkun traskorat minnu ma nafx. Għandek toqgħod attent biex taqsam. Wara kollox, trid tibżal ħajtek. Naqbel perfettament. Jiena driver unsuq fit-toroq, nafx ġifieri. Min jaqsam bla doċċ mhux sewwa, u mbagħad jeħel id-driver.